F'xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu nilqgħukom għall-Lektio Divina. Illum il-Knisja tiċċelebra s-solennità tat-tluħ tal-mulej fis-sema. Dunnow il-Debono se jirimexxi din il-Lektio Divina bir-riflessjoni fuq il-Vanġelu tal-lum. Nagħtu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-kelma ta' Alla billi nkantaw flimkien bil-qawwa ta' mħabbtek. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-kol. Nitolbu. Mulej Ġesu nitolbuk tkompli tibgħat fuqna l-Ispirtu Qaddis tiegħek ħajatina qalb attenta u disponibbli għall-kelma tiegħek li tagħti l-ħajja u l-fejqan. Nitolbuk tkompli tagħmilna attenti għall preżenza u l-opra ġdida tiegħek fostna. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Tal-Evanġelju skont San Luqa.
F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-disċipli tiegħu: hekk kien miktub li l-Messija jbagħti u fit-tielet jum iqum mill-imwiet. U l-indiema għal maħfra ta' dnubiet tixxandar f'ismu lill-ġnus kollha. Ibda minn Ġerusalemm. Intom xhud ta' dan u jiena araw nibgħat fuqkom lil dak li wiegħed missieri. Imma intom ibqgħu fil-belt sa ma Alla jkun libbiskom bil-qawwa tiegħu. Imbagħad ħadhom sa ħdejn Betanja u refa' idejh u berikhom. U ġara li hu jberikhom infiret minnhom u kien meħud fis-sema. Huma xteħtu fl-art jagħtuh qima u mimlijin b'ferħ kbir reġgħu lura lejn Ġerusalemm u qagħdu l-ħin kollu fit-tempju jberiku lil Alla. Il-kelma tal-mulej. it-tifħir lilek Kristu. Il-Vanġelu li għadna kemm smajna ta' dan il-ħadd iseħħ fiċ-ċenaklu fil-jum tal-Qawmien. Imbagħad ikompli f'Betanja fejn Ġesu jiġi meħud is-sema u jerġa' jintemm mill-ġdid Ġerusalemm billi l-Apostli jgħixu dal-mument ta' ħajjithom u tal-ħajja tal-Knisja fit-tifħir lil Alla u fl-istennija ta' dak imwiet mill-missier tal-Ispirtu Santu. Vanġelu tal-lum huwa fil-aħħar kapitlu ta' Luqa, fil-kapitlu 24. F'dal-kapitlu insibu ir-rakkont tal-qawmien ta' Ġesu mill-mewt l-ewwel. Imbagħad għandna dik il-ġrajja li nsibuha f'Luqa biss, il-ġrajja tal-laqgħa ta' Ġesu mad-dixxipli ta' Emmaus. Imbagħad wara għandna id-dixxipli ta' Emmaus illi jirritornaw lura u fl-istess ħin għandna il-laqgħa ta' Ġesu issa mal-11 il-Apostli u ma' sħabhom l-oħrajn. Dal-kapitlu hu kapitlu mimli sorpriżi. Għaliex prattikament dak li kienu qed jistennew id-dixxipli kollox ġie maqlub ta' taħt fuq. Għal-bidu
id-dixxipli stennew Messija rebbieħ kif jistqarru id-dixxipli ta' Emmaus, stennew li il-ġust Ġesu jiġi protett, meħlus minn Alla, imma mbagħad Ġesu safa maqtul u donnu abbandunat. Imbagħad ħasbu allura illi kien spiċċa kollox, imma fil-verità kollox kien għadu se jibda. Allura u kapitlu mimli sorpriżi u lib ta' dak li wieħed kien qiegħed jistenna. Allura u kapitlu mimli reżistenzi u dubji. U minkejja dan Ġesu ma jaqtax qalbu imma kontinwament ilaqqa lid-dixxipli mal-verità tal-qawmien billi jagħtihom ħafna provi li hu ħaj. Ġesu illi bil-mod jiftaħ il-qalb u l-moħħ tad-dixxipli biex jifhmu l-Iskrittura, biex dawn il-ġrajiet li qed iseħħu seħħew jaqrawhom fid-dawl ta' dak li Ġesu kien qalilhom u fid-dawl ta' dak li l-Iskrittura diġà qalet. Pereżempju, il-kliem taż-żewġ irġiel lebs l-abjad fil-qabar vojt li d-dixxipli li marru jaraw kienu ftakru x'kien qalilkom li jeħtieġ li bin il-bniedem jingħata f'idejn il-mitinbin. Allora ftakru Ġesu x'kien qalilkom u hekk tifhmu dak li qed jiġri. U mbagħad Ġesu għal aktar minn darba jgħid pereżempju lid-dixxipli ta' Emmaus kemm intom boloħ u tqal biex temnu kull ma qalu l-profeti u ma kellux il-Messija ibati dan kollu hekk jidħol fil-glorja tiegħu. U beda minn Mosè u l-profeti kollha ifissrilhom kull ma kien hemm fl-Iskrittura fuqu. Allura hekk il-kuntest tas-silta tal-lum, il-kapitlu 24, u kapitlu li jippreżenta ħafna reżistenzi u dubji tad-dixxipli. U għalhekk dan naħseb għandu sa ċertu punt jagħmlilna kuraġġ fis-sens quddiem id-dubju u r-reżistenzi tagħna narfu li anke id-dixxipli li qed jgħixu dan l-affarijiet għexuhom b'dubju u b'reżistenza. Fl-istess ħin ninnutaw lil Ġesu illi bil-mod jisu bħal meta jaqbad id fejt ta' xi ħadd qed imexxihom biex jurihom, ifehmhom, jiftħilhom qalbhom, jgħinhom jaraw l-affarijiet b'mod ġdid. U dan aktar għandu jqawwilna qalbna illi Ġesu għal darba darbtejn tlieta erba' jiġi ħdejna, jurina, ifehmna u jekk għadna nirreżistu jerġa' jfehmna mill-ġdid u jerġa' jinsisti u jerġa' jgħallem. U imbagħad l-importanza illi naqraw dak li qed jiġri fid-dawl tal-Iskrittura, fid-dawl ta' dak li Ġesu qal, fid-dawl ta' dak li l-Missier qal sa mill-bidu. Quddiem iċ-ċirkustanzi ta' ħajjitna aħna nistgħu naqrawhom b'ħafna nuċċalijiet. Kulħadd jaqra bil-kriterju tiegħu, bin-nuċċali tiegħu, bir-riga tiegħu. Ġesu qed jistedinna naqraw l-affarijiet bir-riga tiegħu ta' Ġesu, bir-riga tal-mewt u l-qawmien, bir-riga tal-kelma t'Alla, li xi kultant hija riga jew kriterju differenti minn dak tagħna. Iċ-ċertezza li qed jaqsam magħna Ġesu hi illi Alla il-ġrajiet li Ġesu għex u qiegħed jgħix ħasibhom, ridhom u kien hemm lid tal-providenza tiegħu tmexxihom. Infatti għandna dik il-kelma għal qalb ħafna Luqa jeħtieġ li hija kelma li turi li Alla qiegħed imexxi l-istorja permezz tal-erf u l-imħabba providenzjali tiegħu. U allura l-istess quddiem il-ħajja tagħna nistgħu inħarsu lejha bħala att kontinu ta' providenza ta' Alla li qed imexxi. Alla li jmexxi x'kultant minn toroq li huma misterjużi li jlaqqewna anke mas-salib, mal-vojt, mad-dubju, mal-mistoqsijiet, mad-dlam tal-mewt u tal-mart u tankwit ieħor, imma narfu li f'kollox Alla jkun kapaċi qiegħed imexxi blid setana
u providenzjali tiegħu. Barra minn hekk is-silta tal-lum tintroduċina għal preżenza ġdida ta' Ġesu fost id-dixxipli tiegħu, fostna il-kol. Luqa jinsisti ħafna dwar dan, jisu huwa parti integrali tal-Vanġelu tal-lum. Ġesu qed jitlaq imma biex ikun preżenti b'mod ġdid. Infatti diġà il-kapitlu 24 diġà meta Ġesu għadu magħna qed jurina kif se jkun preżenti meta hu se jkun nieqes assenti fis-sema fih dan il-missier. Infatti pereżempju fost id-dixxipli ta' Emmaus ħajkun preżenti fil-qsim tal-ħobs, tant li jarfuh dak il-ħin issa x'in jitlaq, imma fil-qsim tal-ħobs. Se jkun preżenti fil-kelma tiegħu, tant li d-dixxipli ta' Emmaus jgħidu ma kienitx imkebsa qalbna u jkellimna fit-triq u jfissrilna l-Iskrittura. Ħajkun preżenti għalhekk fil-kelma tiegħu u fuq kollox imbagħad ħajkun preżenti permezz tad-don tal-Ispirtu, tal-qawwa mill-għoli, tal-libsa l-ġdida li se jlibbisna kif jgħid Ġesu stess fil-Vanġelu tal-lum. Id-don tal-ħajja tal-qawwa tal-persuna tal-Ispirtu Santu illi se jkompli jagħmel preżenti lil Ġesu fil-qalb ta' kull wieħed minna u fil-qalb tal-komunità. Għalhekk il-Vanġelu qed jitkellem dwar assenza, dwar nuqqas ta' Ġesu biex jurina kif hu se jkun aktar jew b'mod ġdid preżenti fostna il-kol. Barra minn hekk dal-Vanġelu irid jurina il-quċċata tal-ħajja ta' Ġesu. Ġesu mexa t-triq tiegħu fostna biex jasal hawnhekk, ċwe biex jasal is-sema, biex jasal fih dan il-missier. U allura jrid jurina it-target ta' ħajjitna, il-quċċata tal-ħajja li hija appuntu li aħna wkoll naslu nkunu fih dan il-missier. Imma sadattant aħna ser inkunu fdati bl-istess qawwa tiegħu u bl-istess missjoni tiegħu li se tenna biex inlaqqgħu in-nies ma' Ġesu u nurwhom it-triq għalant il-missier. Nurwhom x'inhu l-gowl tal-ħajja u nurwhom kif tasal għal dak il-gowl. U allura Ġesu eħejjina il-kol għal dan. Ovvjament dan xejn mhu for granted għax il-goals tal-ħajja jistgħu jkunu diversi u l-modi kif nilħquhom taqstant ieħor differenti. Id-dixxiplu ta' Ġesu se jfakkar illi l-gowl tal-ħajja huwa li naslu fejn hemm Ġesu, allura fih dan il-missier u se juruna kif naslu hemmhekk. Għalhekk se ngħaddu ftit is-silta tal-lum hekk biċċa biċċa. U qalilhom hekk kien miktub li l-Messija ibati u fit-tielet jum iqum mill-imwiet u li l-indiema għall-maħfra tad-dnubiet tixxandar f'ismu lil-ġnus kollha ibda minn Ġerusalemm. Intom xut ta' dan. Hekk kien miktub, hekk kien meħtieġ. F'kelma oħra Ġesu qed jgħid dawn huma l-għażliet ta' Alla, dan huwa l-istil tiegħu, dan hu l-pjan tiegħu, hekk kien miktub. X'inhu l-pjan ta' Alla? Li l-Messija ibati, iqum, li l-indiema għall-maħfra ta' dnubiet tixxandar lill-ġnus kollha. U naħseb ma nkunux qed neżaġeraw jekk ngħidu li dawn l-affarijiet kollha jistgħu joħolqu ftit diffikultà. Għax is-soltu aħna nagħmlu l-affarijiet il-pjan tagħna, l-istil tagħna huwa xi ftit differenti. Infatti mhux dejjem toġobna l-imħabba li tasal pereżempju sal-mewt. Mhux dejjem għandna fil-pjan tagħna illi Alla jaħdem anke fil-mewt, fit-telfin, fiċ-ċokon, fl-abbandun donnu.
L-indima, ċoe il-konverżjoni, mhix xi ħaġa l-aktar li tattirana, imma nixtiequ nibqgħu kif aħna fil-verità b'wieħed u ieħor. Jekk għandu jinbidel xi ħadd, jinbidlu l-oħrajn u mhux jiena m'għandix bżonn ħafna drabi fil-fond tal-qalb donnu ngħidu. Il-maħfra mhix l-aktar ħaġa kif tgħid jew l-ewwel ħaġa li tiġina f'moħħna fir-relazzjonijiet tal-ħajja ta' kuljum. Jew il-fatt li l-maħfra lil kulħadd, ċoe li l-indima l-maħfra ta' dnubiet tixxandar lil ġnus kollha, again, dan il-ftuħ għal kulħadd mhux il-kriterju prinċipali tagħna, almenu mhux dejjem. Aħna tendenzjalment aħna nies li nirrestrinġu għal xi wħud iva għal oħrajn le, għal ta' ġewwa iva għal ta' magħna okej imma l-oħrajn possibilment le. Imma Ġesu jgħidilna li dan huwa l-istil ta' Alla, hekk kien miktub. Diversi minn dan l-affarijiet diġà qalhom qabel Ġesu f'dan il-kapitlu stess. Biex ngħidlek in-novità tas-silta illi qed naqraw flimkien hija din l-indima għal maħfra ta' dnubiet li tixxandar f'ismu lill-ġnus kollha. Din iżida Ġesu issa. Għalkemm to be fair, Ġesu kien diġà urija fil-missjoni tiegħu. Pereżempju, Ġesu ġie jsejjaħ jgħidu mhux lill-ġusti iżda lill-mitinbin għall-indima. Ġwanni l-Battista pereżempju ġie jxandar magħmudija ta' ndima għal maħfra ta' dnubiet biex hekk titħejja triq tal-mulej. U anke dan il-ftuħ għal ġnus kollha u xi ħaġa li nsibu diġà fil-bidu tal-Vanġelu ta' Luqa. Pereżempju, xmun x'injaqbad il-Ġesu f'idejh jgħid li dan hu dawl biex idawwal lill-ġnus u l-glorja tal-poplu tiegħu Iżrael. L-awtur pereżempju u jikkummenta il-missjoni ta' Ġwanni l-Battista li jħejji triq tal-mulej, iżid kelma li jżida Luqa biss u jikkwota lill-Iżajja u jgħid u l-bnedmin kollha jaraw is-salvazzjoni ta' Alla. U mbagħad pereżempju Ġesu fis-sinagoga ta' Nażaret quddiem id-diffikultà tan-nies biex tilqew jitkellem kif anke fl-antik Elija u Eliżew sabu lub disponibbli minn fost il-barranin. Elija minn waħda armla f'Sarepta ta' Sidon u Eliżew minn Naaman tas-Sirja, żewġ barranin. Ħanippruvaw hekk nifqu ftit fuq dawn it-temi. Qabel xejn it-tema tal-konverżjoni. Din il-kelma bil-Grieg li kemm il-darba smajnija, il-metanoia, turi il-qlib xi ftit tal-ħsieb, tal-valuri, ta' dak tal-mod kif inġib ruħi u naħseb. U turi ħafna wkoll bidla ta' mġiba ta' direzzjoni. Tant illi għal-wieħed ludi l-kelma għal-konverżjoni hija xuv, ċoe dur, tbiddel letteralment id-direzzjoni u dak kollu li għandu x'jaqsam ma' ħajtek. Allura Ġesu donnu jgħid hemm bżonn konverżjoni biex tilqa' donnu biex tasal il-maħfra ta' dnubiet. Ġesu din ħaġa jgħidha qabel meta pereżempju jitkellem dwar il-fatt illi wieħed irid jaraf qabel xejn li għandu bżonn ta' fejqan, għandu bżonn ta' maħfra, għandu bżonn ta' relazzjoni ġdida ma' Alla. Meta jitkellem dwar li hu ġie jfittex lill-morda. Li t-tabib ifittxuh il-morda. U allura Ġesu qal mhux dawk li huma f'saħħithom għandhom bżonn it-tabib, iżda l-morda mhux lill-ġusti ġejt insejjaħ, iżda lill-mitinbin għall-indima. Jiġifieri donnu qabel xejn hemm bżonn li nara fil-bżonn li nibdel ħajti, il-bżonn li nibdel il-valuri tiegħi, il-bżonn li nibdel l-imġiba, il-bżonn li nibdel il-mod kif nirraġuna u nara d-dinja biex jien niltaqa' b'mod ġdid ma' Alla. ċo hemm bżonn ta' ndima biex
tagħmilni dispost nilqa lit-tabib. Xi ħadd li jħossu b'saħħtu mhux se jilqa' aktarx it-triq il-mediċina li t-tabib qed jgħidlu. Xi ħadd illi jħossu daru mal-ħajt għax marid aktar se jmur jiġri għand it-tabib u aktar se jisma' minn dak li jgħidlu għax għandu bżonn tal-fejqan. Barra minn hekk però il-maħfra ta' dnubiet xi kultant fil-Vanġelu mhix biss konsegwenza tal-indiema, ċwe l-ewwel nikkonverti u mbagħad nirċievi l-maħfra. Imma xi kultant tippreċedija. L-ewwel tasal il-laqa mal-maħfra gratwita ta' Alla u imbagħad nikkonverti u nibdel ħajti. Eżempju ċar ta' dan huwa, żewġ eżempji ċari ta' dan huma l-ewwel net il-kapitlu 15 tal-Vanġelu ta' Luqa. Meta Ġesu jgħid il-paraboli tal-raj li tilef in-naġa u tal-mara li tilfet id-drakma. U tafu li f'dawk il-paraboli huwa ir-raj li jmur ifittex in-naġa l-mitlufa, u ir-raj li jsiba, u ir-raj li jaħodha lura, u ir-raj li jagħmlilha festa. U l-istess jiġri bid-drakma. Hija l-mara li tiknes kullimkien, tixel l-imnara, tixel il-mużbih biex tfittex, u mbagħad issiba u tifraħ u tistiedel lin-nies u tagħmel festa. U dejjem jingħad hekk bħala conclusion ta' dawk il-paraboli. Ikun hemm aktar ferħ fis-sema għal midneb wieħed li jindem li jikkonverti milli għal 99 ruħ li ma kellhomx bżonn ta' ndiema. Allura wieħed jista' jistaqsi x'kienet l-indiema ta' dawn in-nies? X'jiġifieri għax ishuma m'għamlu xejn, id-drakma x'għamlet? Ħlief instabet. In-naġa x'għamlet? Ħlief instabet u saret ilha festa u intrefet fuq spallejn ir-raj. Allura donna l-indiema fil-Vanġelu ta' Luqa hija wkoll l-esperjenza l-ġdida tal-maħfra ta' Alla. L-indiema hija l-laqa mal-gratwità tal-imħabba ta' Alla illi tbiddilli qalbi, illi tbiddilli l-mod kif nara lil Alla. U allura nikkonverti. Imbagħad dawn iż-żewġ paraboli infatti jsibu il-mera tagħhom fil-parabola ta' liben il-ħali li tiġi eżatt wara. L-esperjenza li jagħmel liben il-ħali hija esperjenza ta' bidla tal-mod kif jara lil missier billi jduq l-imħabba gratwita tiegħu. Esperjenza oħra pereżempju fil-Vanġelu ta' dan hija l-esperjenza ta' Zakkew. L-ewwel isseħħ il-laqa ma' Ġesu mal-maħfra tiegħu. L-ewwel huwa Ġesu illi jgħidu Zakkew inżel minn hemm għax illum jeħtieġ li noqgħod għandek. Bla ebda kundizzjoni. U għax Zakkew iltaqa' mal-ħarsa ta' Ġesu, iltaqa' mal-għażla gratwita ta' Ġesu tiegħu u li kien il-kap tal-pubblikani, u allura Zakkew imbagħad nofs ġidu jagħtih il-foqra jekk seraq il xi ħadd tipattilhom lura, eċċetera, eċċetera. Allura l-indiema l-maħfra ta' dnubiet li tixxandar f'ismu għandha minn dan l-element. Qabel xejn li jiena naraf li għandi bżonn il-maħfra t'Alla, naraf li għandi bżonn li xi ħadd isalvani, xi ħadd ifejjaqni, xi ħadd idawwalni, xi ħadd jurini triq ġdida, xi ħadd li jilqani. Mill-banda l-oħra xi kultant hija l-ewwel il-laqa ma' Ġesu li twassalni nibdel ħajti. Niskopri kemm huwa kbir Alla fl-imħabba tiegħu, fil-maħfra tiegħu, fil-gratwità tiegħu li twassalni biex nagħmel esperjenza ta' minnu tassew Alla u allura mbagħad nimxi warajh b'mod ġdid. Nibdel id-direzzjoni, il-ħsieb, il-mentalità, l-imġiba ta' ħajti. U din il-gratwità ta' Alla, din il-maħfra ta' dnubiet imbagħad jgħid tixxandar f'ismu lill-ġnus kollha. Dak li tinsista ħafna fuq il-Knisja tal-bidu u Ġesu huwa proprju dan. U l-ikbar reżistenza li se jkun hemm mill-lut u xi kultant anke mill-lut insara imbagħad fl-Atti tal-Apostli li huwa t-tieni parti tal-ktieb ta' Luqa, u appuntu din id-diffikultà li nilqew
li dak li qed jixxandar li l-imħabba tal-Alla tasal għand kulħadd, bla distinzjoni, għand il-ġnus kollha. L-ikbar reżistenza li kellhom il-Lowt ma kienx li Ġesu għal Messija, imma li Ġesu għal Messija għal kulħadd. U kontinwament dak li tagħmel il-Knisja tal-Biduwi li turi lil-Lowt insara u anke lilha nfisha, ċoe lil-Lowt u anke lilha nfisha lil-Lowt insara u mbagħad anke lill-pagani, illi dan huwa dak mhux biss li rrid Ġesu imma li rrid Alla sa mill-bidu. Il-weda li saret lill-Abraham kienet appuntu din u dan li jippruvaw jgħinuhom jiskopru. Lill-Abraham Alla jgħidlu f'ismek jitbierku il-ġnus kollha ta' l-art. Int jekk ħatkun barka għall-oħrajn. U din kienet l-iskoperta mill-ġdid tal-verità l-aktar antika li appuntu l-imħabba tal-Alla ma tafx bi fruntieri, m'għandix eluq. Hija mħabba li tasal lili u lil kulħadd. U dan kollu imbagħad Ġesu jgħid għandu jibda imma minn fejn? Minn Ġerusalemm. Minn hawnhekk. Qabel xejn għaliex anke Ġerusalemm il-post li qisu diġà jaf kollox għandu bżonn li qalbu tinfetaħ għal din l-aħbar. Imma mhux hekk biss, kollox għandu jibda minn Ġerusalemm għaliex f'Ġerusalemm seħħew il-ġrajiet il-kbar ta' Ġesu, il-mewt u l-glorifikazzjoni tiegħu. U allura aħna anke jekk immorru l-bogħod dejjem għandna mmorru lura lejn Ġerusalemm, dejjem għandna nibqgħu marbuta mal-eruq, mal-imħabba ta' Alla murja lilna fi Kristu Ġesu fil-mewt u l-qawmien tiegħu. Tantu hekk illi l-Atti tal-Apostli minkejja illi isib ruħu fl-aħħar tad-dinja jew fiċ-ċentru tal-Imperu Ruman dejjem kontinwament b'xi raġuni jew oħra jerġa' jmur lura Ġerusalemm. Il-barra u l-ġewwa, l-barra u l-ġewwa. U xi ftit din hija naħseb ta' eżempju għalina. F'kull ħaġa li nagħmlu aħna għandna mmorru l-bogħod kemm jista' jkun għand kulħadd imma beruqi, bsiqi, b'qalbi dejjem Ġerusalemm. Dejjem taħt is-salib. Dejjem quddiem il-qabar vojt. Dejjem nikkontempla lil Ġesu fil-glorja tiegħu. Id-dixxipli imbagħad jgħidilhom Ġesu huma xut ta' dan. Intom xut ta' dan. Ix-xut jiġifieri li ra dan kollu jseħħ, imma mbagħad se jkun dak li lest jixed b'kuraġġ saħansitra blotja ta' ħajtu stess għal dan kollu. Ix-xut fl-Atti tal-Apostli huwa dejjem dan, dak li ra li jgħix għax inkella ma tistax tkun xut, imma dak li mbagħad bil-qawwa tal-Ispirtu lest li b'kuraġġ jiġdu quddiem kulħadd u minkejja id-diffikultajiet u r-reżistenzi kollha. Infatti Ġesu imbagħad it-tieni kelma biex ngħid hekk illi jgħid hija din. U jiena araw nibgħat fuqkom lil dak li wiegħed missieri. Imma intom ibqgħu fil-belt sa Alla jkun libbiskom bil-qawwa tiegħu. Ġesu qiegħed iwiegħed l-Ispirtu Santu. Dan id-don illi huwa se jagħti. U allura il-missjoni tad-dixxipli li jkunu xut ta' Ġesu se sseħħ għax irċivew din il-qawwa mill-għoli. Mhux se sseħħ għax huma kapaċi, għax huma ma jistalihom ħadd, għax huma bravi, imma se sseħħ għax raw l-affarijiet imma aktar minn hekk għax il-mulej libbishom bil-qawwa mill-għoli. Infatti l-ewwel ħaġa li se jagħmlu mhux li se joħorġu, mhux se li jibdew ixandru jew jippritkaw, imma li se jibqgħu fil-belt. Ħajibqgħu ma jagħmlu xejn, inattivi fil-belt. Sakemm jitlibsu bil-libsa il-ġdida. Dan li ġara sa mill-bidu. Infatti pereżempju fil-bidu tal-Vanġelu, Marija twellet
lil Ġesu appuntu għaliex għax fuqha se jiġi l-Ispirtu Santu u għax il-qawwa tal-għoli se tixħet id-del tagħha fuqha. Huwa bil-qawwa tal-Ispirtu li jitwieled Ġesu. L-istess il-missjoni ta' Ġesu naqraw bil-qawwa tal-Ispirtu reġa' mar il-Galilija, bil-qawwa tal-Ispirtu. U mbagħad xi jibda l-missjoni tiegħu fil-sinagoga ta' Nażaret huwa jgħid l-Ispirtu tal-mulej fuqi għax hu ikkonsagrani u batni nxandar il-ħelsien lill-imjasrin, id-dawl mill-ġdid lill-lomja, eċċetera. Għax l-Ispirtu tal-mulej fuqi għax hu ikkonsagrani li jiġri dan kollu. Kelma żgħira fuq il-libsa. Għaliex Ġesu jgħid ibqgħu il-belt sa ma Alla jkun libbiskom bil-qawwa tiegħu. Il-libsa. L-ewwel darba li niltaqgħu ma' libsa fil-Bibja hija fir-rakkont ta' Adam u Eva. Wara d-dnub tagħhom, Adam u Eva għandhom diffikultà bl-era tagħhom. Iħossuhom għall-ewwel darba rwenin, iħossuhom dgħajfa, iħossuhom limitati, iħossuhom foqra. U allura jagħmlu libsa, iħitu libsa għalihom. Imma minkejja li jħitu libsa xorta jħossuhom mhumiex komdi la ma' Alla u laqqas bejniethom. Tant illi ma jifilħux iħarsu lejn Alla. Isu f'kelma oħra l-libsa li jħitu għalihom infushom mhix biżżejjed. Tant illi mbagħad il-qudiem se jkun Alla qabel biex ngħidlek jitkeċċew mill-ġnien illi se jagħmel libsa lilhom. Hekk għad ħafna xi ħaġa tal-missier li jipprovdi libsa lill-uliedu. Xi ħaġa li donna tħabbar dak illi se jiġri lilna u ġara lilna bid-don tal-Ispirtu. Fl-aħħar sibna libsa li ma ħitnijiex aħna, imma li ħitilna li tajilna l-missier. Aħna nippruvaw nilbsu libsa aħna. Nagħmlu libsa aħna għalina biex inżolvu l-problemi tagħna, biex inżolvu id-djufija, l-faqar tagħna, il-limiti tagħna. U allura nippruvaw insolvu dal-problemi tagħna bil-libsa li nagħmlu. Ġeneralment din il-libsa tkun magħmula minn ħafna vana glorja, tkun magħmula minn suċċessi, tkun magħmula minn unuri, tkun magħmula minn proġetti, kollox biex insolvu l-era tagħna, il-faqar tagħna, iċ-ċokon tagħna. Għandna problema kbira li aħna żgħar u ċkejkna u limitati. Din tifxilna. U allura nippruvaw nħitu libsa. Imma l-esperjenza ta' ħajjitna li b'din il-libsa ma nsolvu xejn. Għandna bżonn libsa li tiġi minn fuq. Lill-missier li jlibbisna bil-qawwa tiegħu. ċe l-unika libsa li tiġina hija l-libsa tal-missier. Aħna dejjem ħanibqgħu bi problemi kbar qabel ma narfu li għandna libsa oħra, il-libsa tal-ħajja ta' Alla. Minn bnedmin imbagħad immarkati mill-biża' tal-mewt u mill-biża' ta' dnub nistgħu nilbsu l-libsa tal-iben. Nistgħu nindunaw minn aħna l-ulied tal-missier, l-ulied bħal Ġesu. Meta jiena nilbes il-libsa tal-iben, ċe meta jien naraf li jiena l-iben tal-missier li hu l-missier li jħobbni, li jieħu ħsibi, li jmexxini, dakinhar li nista' forsi nieqaf ninkwieta ftit bil-faqar tiegħi. U dakinhar li forsi nieqaf ftit inħejt libsa għalija jien. Mhux tab xejn li Ġesu isemmi fil-Vanġelu l-libsa meta jgħid tinkwetaw xruħkom għal ħajjitkom x'se tieklu jew x'se tixorbu, anqas għal ġisimkom x'se tilbsu. Għax hu l-missier li jipprovdi li jħobbkom. Din hija l-libsa li tixraq ilna u l-unika libsa li tfejjaqna meta Alla jlibbisna bil-qawwa mill-għoli,
bid-don tal-ħajja ġdida tiegħu, bid-don tal-filjolanza divina. U din il-libsa aħna ser nirċevuha fil-belt. Infatti Ġesu jgħidilhom ibqgħu fil-belt sakemm Alla jkun libbiskom bil-qawwa tiegħu. Fejn se jlibbisili Alla din il-libsa? Ġol belt, fil-ħajja tiegħi. Mhux billi naħrab minn ħajti, imma f'ħajti se niltaqa' ma' Alla. F'ħajti nista' nibda nara l-affarijiet b'mod differenti. F'ħajti nista' nieqaf inħejt il-libsa tiegħi biex nirċievi l-libsa tal-iben li jagħtini Alla l-imbirek. Imbagħad naqraw ħadhom saħdejn Betanja, refa' idejh u berikhom. U ġara li huwa jiberikhom infired minnhom u kien meħud fis-sema. Huma nxteħtu fl-art jagħtuh qima u mimlijin b'ferħ kbir reġgħu lura lejn Ġerusalemm u qagħdu il-ħin kollu fit-tempju ibirku lill-Alla. Ir-rakkont ta' tluħ fis-sema tal-mulej insibuh biss f'Luqa kemm hawnhekk u kemm fl-Atti tal-Apostli u nsibuh ukoll fl-aħħar tal-Vanġelu ta' Mark, il-Vanġelu l-konklużjoni jekk imsejħa miżjuda. Huwa r-rakkont illi jagħmel Luqa ta' verità kbira li fuqha huwa mibni t-Testament il-ġdid kollu, tal-fatt li Ġesu qiegħed fih dan il-missier, tal-fatt li Ġesu qam mill-mewt u qiegħed imexxi fil-glorja ta' Alla. U allura nifhmu għaliex id-dixxipli għandhom reazzjoni pjuttost stramba għat-telfa between inverted commas ta' Ġesu. Għax Ġesu qiegħed jinfired minn magħhom, imma ir-reaction tagħhom hu li dawn jagħtuh qima u mimlijin b'ferħ kbir reġgħu lura lejn Ġerusalemm u qagħdu l-ħin kollu fit-tempju ibirku lill-Alla. Is-silta tal-lum hija mimlija ferħ u barka. Il-barka l wieħed ludi hija xi ħaġa verament kbira u importanti. Meta xi ħadd ibirek lil xi ħadd ifisser li jiena nixtieq nagħtik il-ħajja tiegħi. Nixtieq nagħtik il-forza ta' ħajja li għandi. Nixtieqek ukoll li inti ħajtek tkun ħajja fekonda, mimlija frott għall-oħrajn, mimlija anke tnissil, anke fejn donnu hemm l-aridità, hemm in-nixfa, hemm it-tifrik. Allura f'din is-silta Ġesu jerfa' jdejh biex ibirek u għal-ġest patern tal-barka u għal-ġest saċerdotali li nsibuh kemm il-darba dan li terfa' idek u għal-ġest ukoll tal-missier illi jbirek lill-ulidu, speċjalment pereżempju lill-liben il-kbir biex jaddilu, biex ngħidu hekk il-paternità tiegħu, biex jaddilu l-ġid tiegħu u biex issa dan liben jista' jsir missier u stess. Infatti mal-bark hemm dejjem marbut dan, kważi l-missier qiegħed itemm il-missjoni tiegħu biex issa jibdija t-tifel, nibdew aħna. F'dan is-sens Ġesu jisu qiegħed jassenta ruħu, qiegħed jitlaq biex nibda jien. U qiegħed imma jagħtini l-ġid kollu possibbli, f'dan il-każ l-istess ħajja tiegħu biex jiena nwettaq din il-missjoni, biex jiena nkun missier, biex jiena nkun xi ħadd li nagħti ħajti, nagħti l-ħajja fejn inkun u fejn il-mulej jibatni. Din it-tema toħroġ b'mod aktar ċar fir-rakkont ta' tluħ fis-sema li nsibu fl-Atti mill-istess awtur. Hawnhekk f'din is-silta jisulu aktar jenfasizza il-preżenza l-ġdida ta' Ġesu fl-assenza tiegħu. Mentri mbagħad fir-rakkont tiegħu fl-Atti aktar jippreżenta l-fatt li d-dixxipli issa ħajjeħdulu postu. Li d-dixxipli issa huma lesti biex ikunu xhieda. Fil-verità qiegħda fit-tnejn din il-ħaġa, imma f'naħħa aktar aċċentwata minn oħra. Hawnhekk hija aċċentwata aktar permezz tal-barka, hemmhekk aktar permezz tal-40 jum li fih id-dixxipli jagħmlu ma' Ġesu kien iż-żmien tal-preparazzjoni tad-dixxiplu.
Dan kollu pereżempju fil-Vanġelu ta' San Ġwan insebuh permezz ta' dan il-kliem f'Chapter 20. Ġesu jgħid b'mod ċar kif il-Missier bat lili hekk jien nibat lilkom. Kif għalhekk nefaħ fuqhom u qalilhom ħudu l-Ispirtu is-Santu. Id-dnubiet ta' dawk li taħfru jkunu maħfura, ta' dawk li żommu ikunu miżmuma. U x'inhi imbagħad ir-risposta tad-dixxipli quddiem dan kollu hija appuntu il-ferħ u il-barka. Il-ferħ hija tema ħafna l-qalb l-Evanġelista Luqa. Il-ferħ huwa marbut fil-Bibja dejjem mad-don tal-Messija u mad-doni li jġib il-wasla tal-Messija. U imbagħad għandna il-barka, ċoe d-dixxipli li qegħdin fit-tempju ibirku lill-Alla għal dak illi ġralhom. Għax minnu imbirek ibirek, l-imbirka ibirku. Aħna rafna illi waslitilna l-barka ta' Alla, għarafna li Alla tagħna dak kollu li huwa tiegħu. Għarfu li Ġesu qiegħed jaddilhom biex ngħidu hekk iċċwievet, jaddilhom il-missjoni, u qed jaddilhom ukoll il-ġid kollu biex din il-missjoni titwettaq. Qed jarfu li Ġesu qed iħallilhom it-triq biex jimxuha huma imma se jkun magħhom. B'mod ġdid, daqstant ieħor qawwi, u allura ibirku. Nimmaġina li din hija l-pożizzjoni tajba quddiem il-ħajja. Il-barka. Il-barka quddiem kollox, għax ċerti minn dak li Ġesu hu, minn dak li hu, minn dak li jagħmel. U allura mbirek lill-Alla, għax ċerti li Ġesu huwa preżenti, li qed jaħdem, li qed jipprovdi, li qiegħed imexxi. L-aħħar kelma xkejkna, Ġesu, il-Vanġelu jintem fit-tempju, jintem kif beda. Il-Vanġelu ta' Luqa jibda fit-tempju permezz tal-ġraja ta' Zakkarija u tħabbira li kellu li seħħ fit-tempju u jintem il-ġdid fit-tempju. Interessanti però bidla kbira. Zakkarija bħala saċerdot kellu jbirek dakinhar kemm lill-Alla u kemm lill-poplu, imma Zakkarija jispiċċa mutu u ma jbirikx. Issa, fl-aħħar tal-Vanġelu, huwa Ġesu li jbirek u mad-dixxipli li jistgħu jbirku għax raw il-kobor ta' Alla u hemmnu fih. Barra minn hekk, l-importanza tat-tempju tidher ħafna fil-fatt li t-tempju huwa l-post li jfakkar fl-ġubijiet ta' Alla. Il-missjoni tagħna hija dejjem li mmorru fil-post biex niftakru f'dak li Alla jagħmel, f'dak li Alla iwettaq. Għalina issa it-tempju mhux biss post fiżiku x'imkien f'Ġerusalemm, infatti m'għadux hemm, għalina t-tempju huwa Ġesu huwa wkoll kull fejn Ġesu jgħammar permezz tal-Ispirtu tiegħu, ċoe aħna lkoll. Mhux ta' bxejn illi San Pawl pereżempju jgħid illi it-tempju ta' Alla huwa propju intom, il-Knisja, il-komunità, il-persuni kollha flimkien li huma d-dixxipli ta' Ġesu li rċivew l-Ispirtu. Allura aħna lkoll f'ħajjitna nistgħu kemm nagħmlu esperjenza ta' Alla li jitkellem u jaħdem, u nistgħu wkoll inkunu tempju għall-oħrajn. F'kelma oħra, l-oħrajn jiltaqgħu ma' Alla u jagħmlu l-esperjenza tiegħu permezz tagħna. It-tempju m'għadux Ġerusalemm, imma t-tempju saret id-dinja kollha. Jien u int tempju ta' Alla. Post fejn Alla jaħdem, post fejn Alla hu preżenti, u l-post fejn oħrajn jistgħu jiltaqgħu ma' Alla. Dan hu l-kobor tagħna li aħna qatt ma nirrealizzaw biżżejjed. Mhux ta' bxejn li imbagħad it-tmiem tal-Atti tal-Apostli fejn iseħħ. Jibda it-tmiem tal-Vanġelu qiegħed fit-tempju, il-bidu tal-ktieb tal-Atti huwa fit-tempju, imbagħad l-Atti tal-Apostli jispiċċa b'San Pawl f'dar ġewwa Ruma, under house arrest.
U hemmhekk x'kienet jagħmel San Pawl? Jitkellem ma' kull min kien imur għandu, ma' kulħadd, u x'kien jagħmel ixandrilhom l-ġubijiet ta' Alla. F'daqqa waħda t-tempju telaq minn Ġerusalemm u spiċċa fejn? F'daqxejn ta' dar fruma għand wieħed ħabsi. Dak huwa wkoll it-tempju ta' Alla. Għalhekk jew nitolbu l-grazzja tal-Mulej sabiex nilqgħu dejjem id-don tal-Ispirtu tiegħu, ta' din il-libsa minn fuq. Nitolbu lil Mulej narfu li huwa preżenti kontinwament f'ħajjitna, fl-Ewkaristija, fil-kelma, permezz tad-don kontinwu tal-Ispirtu tiegħu. U jew nitolbu qalb attenta sabiex narfu li l-preżenza ta' Alla hija kull imkien u dejjem, li aħna tempji tiegħu, li aħna post fejn doqna lejt setana ta' Alla u post fejn oħrajn jistgħu jduqu l-ġubijiet ta' Alla. Jew issa nqumu bil-wieqfa, jew narfu li d-don tal-Ispirtu tal-ħajja ta' Alla għamel minna uliet il-missier u bħala uliet fiduċja nitolbu. Il-Mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru
fil-paċi ta' Kristu. Ma'kom sa tmiem jgħidilna l-Mulej Ġesu dak illi tela is-sema ekkat narawh ġej kif rajnieh sejjer, imma huwa jibqa' magħna wkoll fil-kelma tiegħu fl-Ewkaristija u meta jibatilna l-Ispirtu Santu kif għamel f'Pentekoste u jibqa' jagħmel fuq il-Knisja f'kull żmien. Dawn huma l-ġranet tan-novena ta' Pentekoste li aħna qegħdin nistennew b'tant ħerqa il-festa tat-twelid tal-Knisja jgħid il-50, u għalhekk nixtiequ nfakrukom ukoll li nhar is-Sibt li ġej fid-Djoċesi ta' Għawdex l-Isqof Anton Tewma se jmexxi l-Velja Djoċesana fuq it-Suntier tas-Santwarju ta' Pinu li tibda fit-8 ta' filgħaxija ħalli flimkien bħala Knisja inħejju l-qalb tagħna u nistennew il-miġja tal-Ispirtu Santu. F'dik iċ-ċelebrazzjoni li tkun qudiesa issir ukoll l-amministrazzjoni tas-sagrament tal-konfirmazzjoni il-diversi adulti. Din il-velja tixxandar ukoll fuq il-mezzi soċjali ta' Djoċesi ta' Għawdex u fuq it-televiżjoni. Fakrukom ukoll fl-Erbat bitħejja l-festa tal-Assunta il-ħadd l-erba li ġej tkompli wkoll bil-programm tas-soltu kif qed taraw fuq l-screens tagħkom. Mill-bqija ma tfadilna xejn li nirringrazzjawkom illi kontu magħna għal din ix-xandira mis-Santwarju ta' Pinu. Tinsewx illi min jixtieq jerġa' jsegwi xi lezzju divina minn ta' qabel tistgħu tagħmlu dan fuq il-paġni tagħna ta' YouTube u ta' Facebook. Grazzi ħafna u lejla tajba lil kulħadd.